Il-qorti tal-Maġistrati Illiberat l-eks Editur tal-Orizzont u it-Torċa Minn Akkużi ta' Malafama li nġibu kontrih mill-kandidat Nazzjonalista Ryan Mercieca. Il-proċeduri kienu instigati minn sensiela ta' artikli illi indikaw abbużi serji mill-istess Mercieca fit-tmexxija ta' fondi Ewropej u finanzi oħrajn bħala uffiċjal f'żewġ għaqdiet mhux governattivi għawċin. Mercieca kontesta l-aħħar elezzjoni ġenerali fuq 13 il-distrett fissem il-Partit Nazzjonalista u kien fost l-ewwel kandidati approvati mit-tmexxija tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil, tant li kien meqjus ukoll bħala kandidat stilla. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qiset li l-erba' artikli bit-titli Stilla tal-PN f'taħwida dwar fondi tal-Unjoni Ewropea jirnexxielu josfor anke karità, Ryan Mercieca kien jitlob personalment il-flus li laqdiet u taħwid taħt investigazzjoni bl-ebda mod ma kienu malafamanti fil-konfront ta' Mercieca. Jirriżulta mis-sentenza stess li fil-fażi tal-provi Mercieca ppreżenta kopja ta' rċevuata tal-Malta Community Chest Fund bit-tama li jsaħħaħ l-argumenti kontra r-rapportaġġi fil-gazzetti. Minkejja dan irriżulta li tali rċevuta kellha d-data mbagħbsa u ġiet mibdula mill-ewwel ta' frar 2016 għal 11 ta' Jannar 2016. Dan f'tentattiv biex joħroġ illi somma destinata għal karità kienet fil-fatt għaddiet lil Malta Community Chest Fund qabel ma ġie allegat il-kontra f'wieħed mill-artikli. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti osservat li Mercieca ippreżenta dokumenti mbagħbas u li minnu nnifsu jiżvija kemm lill-qorti kif ukoll lil kull min jarah biex jagħti l-impressjoni li l-flejjes kienu ingħaddew qabel ma ġie allegat mill-artikolist li ma kinux ingħaddew. Brabta ma' tbażwir fl-immaniġġjar ta' fondi ġejjin mill-Unjoni Ewropea, il-qorti stqarret li kif joħroġ mix-xhieda tat-teżorier tal-Assoċjazzjoni tal-NGOs Awċin Joseph Camilleri, Mercieca ma kienx għadu għadda dokumentazzjoni u rċevuti kruċjali marbutin ma' proġetti li għalihom inġibu fondi sostanzjali. Dan waqt li dikjarazzjoni ta' awditur imqabbad minn Mercieca jingħad li l-flejjes tal-proġetti kienu kollox kif suppost u li ma twemmniċ mill-qorti. Għaldaqstant wara li rad dawn il-provi u oħrajn li ġew prodotti qudiema, il-qorti ċaħdet it-talbiet kollha ta' Mercieca u lliberat lil Karwana minn kull akkuża.